Il-programm elettorali għall-elezzjoni ġenerali li jmiss se jinkludi proposti li verament imissu l-isfidi li qed jaffaċċja il-poplu Malti u għawċi kollu. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta kien qed jiġi intervistat mill-membru parlamentari David Aġus fuq Smash Television. Bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u Prim Ministru futur, Alex Borch tenna li jixtieq jibni fuq li sar tajjeb u jtejjeb l-aspetti li jeħtieġu riformi sabiex verament pajjiżna ikun fejn jistħoqlu. Fost l-oħrajn semma titjib fl-infrastruttura u aktar spazju ħodor f'pajjiżna billi nirratifikaw xi jfisser park nazzjonali. Il-proposti jkunu verament imissu l-sfidi tal-poplu Malti għawċi kollu, mhux imissu ta' ftit jew ħallu ħafna barra, imma li kulħadd jingħata opportunità li bil-proposti tagħna aħna immissulu l-sfidi li għandu qudiemu. Jekk mhix sfidi kbar, jekk mhix sfidi żgħar. Jiena kull sfida li hawn ġo pajjiżna, kbira kemm kbira u żgħira kemm żgħira, irrid li ġara darba nkun fil-gvern inkun nista' nindirizza u nsolvi dawk l-sfidi sabiex minnhom noħolqu opportunità. Alex Borch semma l-akkużi xokkanti li għamel l-imħallef Wenzu Mintoff fil-konfront tal-Prim Ministru Robert Abela. Ittra ġuramentata li fija pis. Stqar li fl-għażla tal-Prim Imħallef, il-Prim Ministru m'għandux f'moħħu l-interess nazzjonali, iżda kif se jakkwista il-voti. Fl-intervista Alex Borch tenna li gvern ġdid nazzjonalista jiggarantixxi li kulħadd ikollu paga ġusta. Jiena dejjem emmint f'Malta għawdix dejjem emmint fil-potenzjal tal-Maltin u l-għawxin kollha u ma rridx inkun gallerija, rrid inkun parti kruċjali mill-politika u mill-direzzjoni fejn Malta għawdex nistgħu mexxu qudiem għalhekk illum naħseb u nemmen illi ninsab fejn qiegħed għaliex irrid verament nagħmel differenza fil-ħajja tal-Maltin u l-għawxin kollha. U verament ma rrid inħalli lil ħadd lura u verament nixtieq ukoll dal-partiġaniżmu dil-politika tal-aħmar u l-blu inwarraba. Intant Alex Borch fakkar kif l-ewwel mit-jum tiegħu bħala Prim Ministru jibda x-xogħol fuq it-trasport tal-massa sabiex il-problema ta' traffiku tissolva darba għal dejjem. U brabta mal-edukazzjoni tal-pajjiż Alex Borch stqar li Gvern Nazzjonalista ikompli jibni l-iskejjel u jisaħħaħ l-istipendi u jaqqat l-edukazzjoni mal-ekonomija bħal m'għamel fil-passat. Tkellem ukoll fuq il-housing affordabli fejn tenna kif il-Partit Nazzjonalista se jkompli jfassal iżjed proposti ma' dawk eżistenti.